Malta tibqa' tikkundanna bla ebda dubju l-azzjonijiet tal-grupp terroristiku Hamas f'waqt li tirrimarka fuq id-dritt li Iżrael jiddefendi ruħu skont il-parametri tal-liġi internazzjonali u importanti li l-grupp Hamas ma jitpoġġiex f'keffa waħda mal-Palestinjani kollha f'Gaza. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru Malti Robert Abela f'summit straordinarju tal-Kunsill Ewropew li sar b'mod virtwali fejn iddiskutaw is-sitwazzjoni traġika preżenti fil-Vant Nofsani meta indirizza l-bqija tal-mexxejja Ewropej mill-Berġa Kastilja, il-Prim Ministru Robert Abela tenna li l-messaġġ ta' Malta jibqa' wieħed konsistenti li l-liġi internazzjonali tkun rispettata bejn dawk involuti. Dan fl-istess ħin li triq ġusta u komprensiva għal paċi tibqa' is-soluzzjoni ta' żewġ stati. Dr. Abela sostna li l-Unjoni Ewropea għandha tiffoka fuq 5 punti importanti b'mod immedjat biex tindirizza it-tensjonijiet fil-Vant Nofsani. Qal li trid tibqa' is-seħħa immedjata tal-ħelsien bla kundizzjoni ta' ostaġġi maqbudin mill-Ħamas fl-istrixxa ta' Gaza. Dr. Abela qal li rridu wkoll innaqsu l-eskalazzjoni tal-konflitt f'żoni oħrajn fir-reġjun tal-Vant Nofsani. Dan għandu jsir b'mod ikkoordinat ma' pajjiżi sħab oħrajn fil-Vant Nofsani. Il-Prim Ministru spjega li rridu nassiguraw li l-għajnuna umanitarja tasal lil min jeħtieġ u kruċjali li organizzazzjonijiet li jridu jipprovdu għajnuna urġenti ikollhom ir-riżorsi anke finanzjarji biex jagħmlu dan, saħaq Robert Abela. U kompla li bħala Unjoni Ewropea rridu jissaħħu l-isforzi fuq is-sigurtà interna fl-isfond tal-konflitt fil-Vant Nofsani. Il-Prim Ministru Robert Abela irrimarka wkoll fuq il-ħtieġa ta' monitoraġġ kontinwu tas-sitwazzjoni anke minħabba li l-konflitt jista' jwassal għal sfida fil-migrazzjoni. Hawn intlaqa l-fatt li l-Kummissjoni Ewropea lesta tappoġġja pajjiżi ġirien f'dan ir-rigward. Il-Prim Ministru Malti temm l-intervent tiegħu billi aċċenna li bħala Unjoni Ewropea irid jibqa' għaddej id-dialogu mal-Gvern Iżraeljan u l-Awtorità Palestinjana.